Il-ġimgħa filgħodu tnediet il-viżjoni sabiex l-isport tal-beach soccer jingħata aktar ħajja f'pajjiżna. Dan tħabbar mill-President il-ġdid tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Beach Soccer, Pio Vassallo, li qal kif din il-viżjoni hija bbażata fuq l-integrità, l-onestà, il-professjonalità, il-passjoni u rispett lejn xulxin. Vassallo ħabbar kif dan l-isport se jkollu l-kampjonat lokali, fejn rebbieħ se jkollu ċans li jilgħab kontra timijiet tal-beach soccer mill-kontinent Ewropew. Intqal kif il-Beach Soccer Worldwide li hija l-Assoċjazzjoni Internazzjonali ta' dan l-isport hija interessata ħafna f'pajjiżna minħabba l-klima li hija perfetta sabiex jintlab dan l-isport. Nemmen li Malta għandha potenzjal minn l-akbar riżorsa li għandha hija x-xemx u fejn differenti minn pajjiżi oħra dan l-isport jista' jiġi pratikat pratikament is-sena kollha u Malta għandna l-infrastruttura li tattira dan it-tip ta' tournaments li jsiru f'Malta. Il-Viċi President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol, Matthew Paris, qal li f'pajjiżna hawn entużjażmu għal dan l-isport. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport, Clifton Grima, qal kif il-Gvern huwa kommiss sabiex ikabbar dan l-isport li għandu l-potenzjal biex jikber f'pajjiżna. Tant li f'pajjiżna dan l-isport se jiddaħħal fl-iskejjel. Bħala Gvern qegħdin naħdmu jitfit mal-Malta Beach Soccer Association propju sabiex nassiguraw illi propju jkun hemm aktar għarfien dwar dan l-isport, ikun hemm aktar faċilitajiet dwar dan l-isport. Waqt din il-konferenza tħabbar li l-ewwel attività li se torganizza l-Assoċjazzjoni Maltija l-Beach Soccer se jkun turnament bejn is-27 ta' Awwissu u s-7 ta' Settembru f'Birzebbuġa.